min-naħa għall-oħra. U streċċejna l-ġemp, kemm importanti li streċċi hawnhekk. Dan huwa muskolu li jaffettwalek darek, jekk kollok uġieħ f'darek. Mela allura ħanħadmuh. 3, 2, u 1. Idejna l-fuq dritti u ħaninżlu bil-mod immissu l-art. Ħanużaw siqna wkoll biex tgħinna il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Tlaqna. U ħantlaw kemm jista' jkun, nilħqu kemm jista' jkun. Tajjeb. Inżilna mal-art u l-fuq. Mal-art u l-fuq. U ħaninżlu mal-art issa nibqgħu hemmhekk. Kemm jista' jkun hu idek fit-tul quddiemek. Fit-tul, streċċi hawnhekk. Tajjeb. Żomm idek il-quddiem tellaqhom il-fuq bil-mod u kompli tella idek lura. Tajjeb, u ħalli idek ċirku wara u komplejna. ċirku ieħor. U ċirku. Iftaħ spallejk. Tajjeb. Nejn oħra. Nejn oħra. Issa, u ħammorru bil-kontra. ċirku l-qoddim. Kemm jista' jkun niftaħ. Għamla bil-mod tħoss qed jiġri fil-ġisem tiegħek. Tajjeb. 3, 2, 1. U idejna fuq kubtejna. Tajjeb, issa li ħanerġgħu nagħmlu idejna wara rasna. Ħantellaw l-elbow ma' kubtejna bil-mod. Għalissa bil-mod. Issa jekk ħossok iktar komdu jew komda, kompli ħeġġel naqra iktar. U hawnhekk inkomplu naġlu naqra iktar. Tajjeb, qed inħadmu żaqna, sieqna, idejna, ejja naħdmu fuq is-siġġu. 5, 4, 3, 2, 1. It-tnejn li huma flimkien, l-elbows ma' kubtejna, il-minkeb ma' kubtejna. Tajjeb, tlaqna. U l-isfel. L-isfel u l-fuq ftaħna. L-isfel u l-fuq ftaħna. Three, 2, 1. U relaxejna dejna. Issa, għadmu naqa fuq siqna nerġaw. Mela, waħda tmur kontra l-oħra, kif normalment poġġu, jew impoġġu. U l-oħra kontrija. U nerġaw ndawruhom. Tistgħu żommu dejkom wara tas-siġġu. Ħalli żommu l-bilanċ, imma kompli dawwar sieqek. Tajjeb. Hu sieqek naqra iktar il-qudiem issa, għamlhom naqra iktar dritti. U kompli bl-istess eżerċizzju. Tajjeb. Issa. 3, 2, u 1. Saqajna dritti, il-barra, u naħdhom il-ġewwa l-istess. Il-barra u l-ġewwa. Tlaqna. 3, 2, 1. Il-ġemp ħallejnihom fl-ajru. Ftit, naqra oħra, żomm hawnhekk. 3, 2, 1. Il-ġewwa. Il-fuq u l-oħra tbiddilha. Il-fuq u tbiddel. Tajjeb. Kontra xulxin. Kontra xulxin. Jekk din diffiċli għalik, tista' tagħmilha wkoll b'sieqek il-ġewwa. Tista' tagħmilha kontra xulxin hekk ukoll. U tkompli għaddej taħdem sieqek. Tajjeb. U kompli għaddej hawnhekk. Kompli, għalli idek, kubtejna l-ġewwa lissa magħluqin. U ġejjed nimmarċjaw. Tajjeb. Issa, ħaniġu għad-dritt, idejna ħaninżlu ċirku l-isfel, nagħmlu ħdej saqajna u ħaninżlu ċirku l-fuq. 2. U oħra, ħallejnihom dritti, ejjew dritti flimkien, żammejnihom hawnhekk, lejn nofs u rlassajna ma' s-siġġu. U neħdu nifsa hawnhekk. Tajjeb. U nerġgħu narawkom għall-limis.